illi il-restrizzjoni li tkun ilek inti 4 snin separat biex tkun tista' tapplika l-divorzju li dik għandha titneħħa kont jiena stess illi semmejta numru ta' ġimgħat ilu u verament sorpriż bil-kummenti li jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni l-bieraħ li bħalli kieku l-Gvern raqat fuq l-inizjattiva illi semmejt jiena stess. U ngħidlu għal xiex domna numru ta' ġimgħat sakemm stajna mmexxu l qudiem il-proċess għaliex kellna nieħdu parir wara parir. Sabiex sibna li fil-liġi hemm footnote illi iddaħlet biex tissodisfa ngħidilhom jiena x-xewqat illi kellhom persuni bħalu way back in 2011 illi żiedu li biex tneħħi dan l-obbligu ta' 4 snin minn meta tissepara ikollu jsir referendum ieħor. U għaldaqstant bħala gvern ridna nieħdu l-pariri legali meħtieġa sabiex naraw kif inkunu nistgħu inneħħu dan l-obbligu ta' 4 snin mingħajr ma mmorru għal-referendum. Dak illi nies bħal Bernard Gregg daħluna fih fl-2011 meta ma ridux jagħtu lil persuni li kellhom diffikultà f'ħajjithom fiż-żwieġ tagħhom opportunità ġdida. Nhar l-erbgħa li ġej għandna seduta tal-Kabinett se jittella abbozz jiġi diskuss nkunu nistgħu nimxu l qudiem biex dan l-obbligu tal-4 snin dan requirement 4 snin huwa tant inġustu tant qed joħloq dbatija lil ħafna familji ikun jista' jitneħħa.